Wara żidiet fil-prezz tal-ħobż, prodotti tal-ħalib, ħaxix u frott, iż-żejt, il-pastizzi, prodotti tal-ħasil u prodotti mediċinali, issa anke l-prezz tal-posta reġa' żdied. Fil-fatt il-bolla issa żdiedet fil-prezz minn 30 ċenteżmu għal 37 ċenteżmu. Dan sabiex wieħed ikun jista' jibgħat ittra lokali. Iż-żieda biex tintbagħat ittra barra minn Malta kienet ferm akbar, żieda ta' 39 ċenteżmu sabiex issa bolla għal barra saret tiswa euro 25 ċenteżmu. Il-kumpanija Malta Post qed tgħid li dawn il-bidliet fil-prezz kellhom isiru għaliex b'hekk biss tista' tkopri ftit mill-ispejjeż. Il-posta kienet diġà għoliet fil-prezz is-sena illi għaddiet. Intant, rapport maħruġ fl-aħħar jiem mill-Bank Ċentrali ta' Malta wera li ż-żieda fil-prezzijiet li qed jaffaċċja l-poplu Malti bħalissa hija l-ogħla li qatra pajjiżna f'dawn l-aħħar snin. U għalkemm il-Prim Ministru din il-ġimgħa kiser xi ftit is-silenzju u kiteb fuq Facebook biex jiftaħar fuq l-ekonomija, fl-ebda ħin għadu ma ta' soluzzjonijiet konkreti dwar kif għandha tiġi indirizzata din il-problema tal-inflazzjoni. L-uniku fatt kważi ċert u li ż-żieda għall-għoli tal-ħajja se tkun ta' 10 euro. Banalisti politiċi diġà qed jgħidu li din mhux biżżejjed u li hemm bżonn pjan aktar holistiku u strateġija ċara li tinċentiva x-xiri u tkabbir ekonomiku mingħajr ma jintefa' pis akbar fuq min ħaddem.